Il-Ministri Chris Fern u Ġewetjana Bela kitbu flimkien fil-Gazzetti tal-Ħadd f'artiklu bit-titlu It's Time for the Facts. F'dan l-artiklu iż-żewġ ministri li wkoll ġejjin mill-professjoni medika tkellmu dwar id-diskussjonijiet mal-Union tal-Infermiera u l-Qiebel. Saħqu li l-aħjar triq hija dik ta' dialogu u kien għalhekk li anke meta l-offerta tal-Gvern lill-Union kienet spjegata ħażin u ġiet mawġa baqgħu jippreferu triq ta' dialogu. Filwaqt li markaw l-irwol importanti tal-infermiera bħala kollegi fis-servizz tas-saħħa u li ħadmu magħhom għal ħafna snin, fissru kif huwa għalhekk li l-Gvern qed jipproponi bidliet pożittivi għas-settur. Intant fl-aħħar xhur ippruvat tingħata l-impressjoni qarrieqa li l-Gvern qal li m'hemmx flus għall-infermiera. Iżda l-artiklu jsemmi uħud mill-bidliet proposti. Fosthom li għall-ewwel darba is-sigħat li l-infermiera jaħdmu fuq l-40 siegħa jitħallsu għalihom bir-rata ta' siegħa u nofs. Dan fid-dawl li l-infermiera għandhom dak magħruf bħala shift tal-46 and 2/3. Din waħedha diġà seżżiet id-dħul tal-infermiera b'mod konsiderevoli. Iżda fuq il-mejda tan-negozjati hemm ta' bidliet sinifikanti oħra. Żieda fin-nursing premiums, żieda fil-Continuous Professional Development Allowance u l-istess fil-Management and Training Allowance u l-Fixed Allowance fost oħrajn. Iż-żiediet proposti llum huma ferm ikbar minn dawk maqbula fl-2018 u għastmat li minn tal-inqas bil-ftehim settorjali kif propost, infermier sejra żieda ta' 6,000 euro fis-sena. Iż-żewġ ministri spjegaw kif dawn il-proposti juru mingħajr ebda dubju ir-rispett li l-Gvern għandu lejn din il-professjoni. U rejna rida tajba l-ħin kollu u se nibqgħu nagħmlu hekk sal-aħħar, kitbu l-Ministri Fern u Bela li spjegaw li l-proċedura tfisser li xejn mu maqbul qabel kollox u maqbul. Għalhekk appellaw għas-sens komun u diskussjoni bbażata fuq il-fatti. Għal-ġimgħa twal tul in-negozjati l-MUMN kienet qed tagħmel dikjarazzjonijiet pubbliċi bil-Gvern wieġeb dejjem b'kawtela biss mal-mejda tan-negozjati. Iżda wara xhur ta' laqat li mofrewx żblokk, il-Gvern talab laqgħa ta' konċiljazzjoni skont il-ftehim kollettiv tas-settur pubbliku u tmexxija tal-MUMN għażlet li tibbojkottja.